Il-belt ta' Strasbourg li hija meqjusa bħala l-belt prinċipali tar-reġjun ta' Alsace fil-Grigal ta' Franza issa se jkollha timbru Malti. L-awtoritajiet municipali tar-reġjun ta' Alsace aċċettaw it-talba li saret mir-rappreżentant permanenti ta' Malta fil-Kunsill tal-Ewropa biex parti mill-waterfront ta' Xmarail li hija iffrekwentata minn ħafna nies tissemma għal Malta. Bil-perseverenza tagħna u bl-għajnuna tal-Konslu Onorarju għal Strasburg, is-Sur Erik Mayer-Scheller, aħna irnexxilna nagħmlu xi ħaġa li ħafna pajjiżi ma rnexxilhomx, imma naħseb ħaġa sabiħa wkoll. Kida Malt, il-Malta Malta huwa l-isem illi ingħata dan il-post wara illi 50 sena ilu Malta stampat il-preżenza tagħha ġewwa Strasbourg meta sieħbet mal-Kunsill tal-Ewropa, iċ-ċermonja għalkemm fħalba xita illi forsi telfet xi ftit l-andament tagħha huwa l-ċermonja kienet waħda simbolika, xorta waħda se tkompli issaħħaħ ir-relazzjonijiet illi ilhom jeżistu is-snin bejn Malta u Franza. Malta minn kmieni minn l-1965 ftit wara l-indipendenza rikonoxxiet li trid timpenja ruħha għad-demokrazija, drittijiet umani u kollha rule of law. Allura issa din il-parti tax-xmara ġewwa Strasbourg li ġiet imsemmija għal Malta ħajkollha dan din it-tifsira kemm Malta wkoll issa sabet saħansitra isimha fuq il-mappa ta' Strasbourg innifsu. Il-President Kolejro Preka qalet illi r-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi jmorru lura ħafna snin u semmiet fost oħrajn li anke l-kapitali Maltija hija msemmija għall-Gran Mastru Franċiż Jean de la Valette. Fl-aħħar jum ta' żjara tagħha fi Strasbourg, il-President Kolejro Preka kienet milquha mis-sindku ta' din il-belt Roland Ries huma iddiskutew l-immigrazzjoni. Il-President Kolejro Preka iltaqet ukoll ma' Sneżana Smardic Markovic li hija id-Direttur Ġenerali tad-Demokrazija fiħdan il-Kunsill tal-Ewropa. Is-Sinjura Markovic u l-President tkellmu liżjed fuq il-ħidma biex it-tfal jingħataw vuċi u fuq il-liġi għal ħarsien tat-tfal. Brendan Pisani jirrapporta għal Television Malta.